L-effetti ta' tibdil fil-klima diġa bdew jinħassu nkżejru mal-aktar suċċettibbli għal dan il-fenomenu. Kull ma jmur temperaturi għolja tiwasslu għall-effetti devastanti fuq l-ekosistemi fraġli tal-gżejjer. Saħaq dwar dan il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri meta parteċipan fis-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fis-Strasburgu. Il-Parlament kienet jiddiskuti rapport dwar l-Strateġija u Patt Ewropej għall-gżejjer fl-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li faħħar l-isforzi li qed tagħmel l-Unjoni Ewropea qal li wasal iż-żmien li l-Unjoni tindirizza b'mod speċifiku l-isfidi li qed jaffaċċjaw l-gżejjer fiħdana, speċjalment dawk li huma fil-periferija fl-istess Unjoni. Il-Ministru semma b'mod partikolari l-isfidi tal-aċċessibilità li hija fundamentali sabiex il-gżejjer ikollhom aċċess liberu għal kumplament tal-Ewropa. Semma kif fil-każ tal-gżejjer bħal Għawdex hemm ukoll l-isfida tal-insularità doppja. U għalenka l-isforzi li qed jagħmel il-Gvern Malti fuq dan u għamel referenza għal kif tul dawn l-aħħar snin l-aċċessibilità bejn il-gżejjer Maltin ingħatat prijorità.